Ma kienux biss messaġġi ta' ferħ minn qdiet unions u assoċjazzjonijiet Maltin iżda anki minn lilin minn Malta. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ferħet lill Prim Ministru Robert Abela u stqarret li Malta għandha rwol ċentrali fil-Mediterran li ddeskrivitu bħala reġjun strateġiku għal futur Ewropew waqt li ħeġġet għal aktar kooperazzjoni bejn iż-żewġ naħat. Anki il-President tal-Kummissjoni Ewropew Antonio Costa ferħ lil Dr. Abela u qal li qed iħares il-quddiem għal aktar kooperazzjoni biex l-Ewropa tkun aktar maquda u sigura. Messaġġ ieħor ta' ferħ wasal mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li awgurat lil Dr. Abela l-ħatra tiegħu bħala l-Prim Ministru ta' Malta. Il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez qal li b'turnout qawwi fl-elezzjoni tas-Sibt il-Maltin qalu iva għad-demokrazija soċjali u qal li se jkompli jaħdem ma' Dr. Abela biex iċ-ċittadini Ewropej igawdu aktar drittijiet u progress. Anke il-President tal-Litwanja ferħ lill-Prim Ministru Robert Abela. Gitanas Nauseda qal li jħares il-quddiem biex ikompli bil-kooperazzjoni mill-qrib ma' Dr. Abela fih dan il-Kunsill Ewropew u biex tkompli tissaħħaħ il-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi.